Waqt Providers and Communities Together hija inizjattiva ġdida mill-Gvern li se tkun qed tagħti l-opportunità lil professjonisti, kumpaniji, studenti u individwi b'ħiliet varji biex joffru l-ħin tagħhom fil-volontarjat billi jagħtu bħala donazzjoni numru ta' sigħat tal-servizz lill-laqdiet mhux governattivi. Din l-inizjattiva ġiet varata fl-ewwel jum tal-Public Service Expo Village 2025 mill-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Ġulja Farrugia fil-preżenza tal-Kap Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat Mauro Paċ Paraskandolo. Permezz tal-portal volunteers.mt kull xorta ta' professjonisti anke dawk f'xogħol manwali u kumpaniji li jixtiequ jikkontribwixxu għal ġid tas-soċjetà ġenerali jew xi kawża speċifika anke bħala parti mill-corporate social responsibility jistgħu jirreġistraw id-disponibilità tagħhom. Fl-istess ħin il-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat se jkollu sistema parallela fejn tinġabar informazzjoni dwar il-bżonnijiet u s-sapport professjonali li jeħtieġu l-għaqdiet u bekk ikompli jissaħħaħ is-settur tal-volontarjat. Il-Ministru Farrugia spjegat kif dan Waqt mhuwiex biss inizjattiva bħala bank tal-volontarjat imma pjattaforma ta' trasformazzjoni soċjali li tpoġġi l-valuri tal-ġustizzja u s-solidarjetà fiċ-ċentru tal-iżvilupp nazzjonali. Qed nemmnu li d-dinja triq il-qudiem anke f'dinja maġla bejn bilanċ ta' xogħol u ħidma oħra il-volontarjat mhux neċessarjament nistgħu nibqgħu nħarsu lejh mill-mod tradizzjonali wkoll. Allura l-fatt li jkollu flessibilità l-individwu jagħti ċans ukoll li laqdiet volontarji jekk għandhom bżonn is-servizz ta' perit, ta' awditur, eċċetera, jidħlu online u jaraw min huma dawk il-volontiera f'dak is-settur fil-qasam professjonali li jixtiequ jagħtu x-xogħol tagħhom. Il-Kap Eżekuttiv tal-Kunsill tal-Volontarjat għal realtajiet ta' ħafna qdiet volontarji, speċjalment dawk żgħar juru li ħafna drabi ma jkunux jaffordjaw servizz professjonali. Għaldaqstant il-ħsieb kien li tinħoloq struttura li permezz tagħha professjonisti u kumpaniji jistgħu jserħu moħħhom li s-sigħat li se jagħtu bħala donazzjoni se jmorru għand dawk l-qdiet l-aktar li għandhom bżonn. Fl-istess waqt l-qdiet isibu għajnuniet varji f'sistema waħda ċentralizzata. L-qdiet volontarji li japplikaw iridu jkunu reġistrati u konformi mal-Kummissarju għall-Organizzazzjonijiet Volontarji.